straordinarju li kull min jaħdem fil-qasam tas-saħħa u servizzi pubbliċi għal kontribuzzjoni li qed jagħtu bħalissa f'din is-sitwazzjoni. Ejja flimkien ħaddu minnha approċċ ġdid u nirringrazzjaw minn hawnhekk lil kollha biex ħasemmi minn huma li qegħdin iħabtu wiċċhom kuljum ma' pazjenti mal-mard. Nixtiequ nirringrazzjaw lil dawk in-nies li qegħdin jaħdmu qabel COVID-19 sabiex din il-marda ma tixxeriex. To all the doctors and all the nurses and everybody involved in the healthcare and everyone at the moment giving us a good job. tests u minn dawn ħarġu 14 il-każ li huwa pożittiv. Bekk issa għandna 241 cases. Nibdew b'dawn l-14 il-każ. Għandna marra anzjana ta' 67 sena minn Għawdex li din bdiet bis-sintomi ta' sola u qtuħ ta' nifs u kellha bżonn tidħol l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex fejn sarilha it-test u minn hemmhekk ħareġ li huwa pożittiv. Din il-mara għadha qiegħda tinżamm fl-Isptar ta' Għawdex f'iżolazzjoni biex tingħata l-kura meħtieġa. Aħna qegħdin nagħmlu l-contact tracing min-naħa tagħna biex naraw min kienu n-nies li kienu f'kuntatt magħha fil-familja u anke dawk in-nies li kellhom kuntatt magħha barra fil-komunità. Kellna persuna għawċi ieħor ta' 38 sena li dan beda jħoss ċertu sintomi u hemmhekk sarulu t-testijiet u bħalissa qegħdin nagħmlu l-contact tracing tal-kollegi ta' dan il-persuna u anke tal-familja. Dal-persuna jinstab għada tajba u m'għandux għalfejn jidħol l-isptar allura qiegħed jinżamm fid-dar tiegħu. Kellna 3 każijiet li rajna li ħarġu pożittivi li kienu qegħdin bħala pazjenti fl-Isptar Monte Carmeli. Kellna waħda marra ta' 55 sena Maltija li daħlet l-Isptar ta' Mount Carmel u kellha sintomi ta' pneumonite u din il-persuna sarilha test fuq u ħarġet li hija pożittiva. Kellna wkoll persuna oħra li huwa Libjan ta' raġel ta' 34 sena li wkoll kien qiegħed f'din is-sala u fil-5 ta' April beda bis-sintomi ta' denju kellu uġieħ fil-muskoli, dan sarlu l-iswob u hemmhekk ħareġ li huwa pożittiv. U kellna persuna wkoll li kienu wkoll f'din is-sala ta' 32 sena li huwa Eġizzjan li jgħix ħal-Fartent Village li dan kont informajtkom bih il-bieraħ fil-għaxija u dan daħal Monte Carmeli Admission Ward u beda bis-sintomi ta' tuħ ta' nifs allura għamilnilu it-testijiet u propju dan ħareġ li kien pożittiv. Għandna wkoll raġel Malti ieħor ta' 73 sena li dan daħal l-isptar il-bieraħ kundizzjoni li mhijiex relatata mal-COVID, però bħala routine testing tan-nies li qegħdin jidħlu l-isptar aħna minnilu t-test u dan ħareġ li kien pożittiv. U bħalissa qed nagħmlu l-contact tracing tal-familja tiegħu. Għandna raġel Malti ta' 55 sena li wkoll l-istess daħal l-isptar għal kundizzjoni oħra però għamilnilu t-test u dan ħareġ pożittiv u bħalissa qed nagħmlu contact tracing tal-familja. Raġel Malti ta' 60 sena li kellu sintomi fil-5 ta' April ta' sola tuħ ta' nifs u ftit diarrea u ħareġ pożittiv u l-contact tracing tal-familja. Raġel Malti ta' 76 sena li fit-3 ta' April beda bir-remettar mar il-casualty għal-kura u hemmhekk fuq it-test ħareġ li huwa pożittiv dal-persuna jgħix waħdu u allura ma kienx hemm iktar każijiet li tal-familja tiegħu. Kellna raġel Malti ta' 61 sena li kellu sola li kienet kronika, però dal-aħħar bdiet tmur għall-ar is-sola u allura hemmhekk ġiet testjat u ħareġ pożittiv ukoll. Bħalissa qed nagħmlu contract tracing ta' nies kollegi tiegħu fuq il-post tax-xogħol.
Mara Maltija ta' 57 sena li fit-3 ta' April bit sintomi ta' uġieħ fil-grizmejn u kella anka imnieħer iqattar u din ħarġet pożittiva, dil-persuna ma taħdimx bħalissa u allura contact tracing huma tal-membri tal-familja tagħha. Għanna raġel li huwa healthcare worker ta' 54 sena u kellu sintomi ta' konġestjoni, għamilnilu testijiet u dan ħareġ li huwa pożittiv. Allora bħalissa qed nagħmlu contact tracing ta' pazjenti u anka staff oħrajn u tal-familja. Mara Maltija ta' 32 sena li fit-3 ta' April bdiet sintomi ta' uġieħ fil-grizmejn u diarrea u qed nagħmlu contact tracing tal-familja. Għanna mara mill-Bulgarija ta' nazzjonalità Bulgarija li hija residenti għaw Malta għandha 44 sena fil-15 ta' Marzu bdiet sintomi ta' uġieħ ta' ras, però żviluppat id-deni fil-5 ta' April u din ħarġet pożittiva u bħalissa qed nagħmlu contact tracing tan-nies li kienu fuq il-post tax-xogħol. Dawk kienu l-14 il-każ li kellna. Tajjeb ukoll nerġa' nfakkar li ħafna minn dawn il-pazjenti jinstabu f'għada ta' kundizzjoni tajba. Għandna ħafna mill-pazjenti li aħna qegħdin inżommuhom propju id-dar tagħhom, però għandna pazjenti li issa qegħdin inżommuhom f'diversi swali. Għawdex bħalma semmejt għandna pazjenta waħda, Mount Carmel għandna 2 pazjenti, l-ITU għandna dawk 3 pazjenti li għadhom fl-istess kundizzjoni u fil-wards oħrajn ta' Mater Dei għandna 8, Boffa għandna 16 u St. Thomas għandna 20. Bekk dawn il-każijiet li aħna qegħdin insegwu kemm il-kondizzjoni medika tagħhom imma anke rigward il-kwarantina u anka dawk in-nies li kienu f'kuntatt magħhom aħna dejjem nżommuhom kwarantina ħalli kemm jista' jkun nżommu s-sitwazzjoni taħt kontroll. Tajb ngħid li nerġa' nfakkar li aħna issa għandna 5 persuni li huma fully recovered, jiġifieri li huma ħelsu mill-virus għaliex aħna issa għandna testijiet li huma negattivi tagħhom, però dawn in-nies xorta jagħmlu 14-il ġurnata oħra kwarantina ħalli aħna nkunu żgur li ma jkunx hemm l-ebda riskju ta' espożizzjoni lil ħadd ieħor. Grazzi. Ruth minn TVM. Prof. Gawċi, dwar il-każi ta' ħalfar, dalodu hemm każi ġodda ta' persuni bil-COVID-19 fiċ-ċentru miftuħ ta' ħalfar u xi hija s-sitwazzjoni tal-ħaddiema. Dawn intalbu jibqgħu kwarantina wkoll ma' residenti l-oħra fiċ-ċentru ta' ħalfar? Mela, tajb ngħidu li bħalma qed il-bira aħna kellna 8 każijiet milli jgħixu f'ħalfar li kienu persuni li aħna identifikajna għaliex l-ewwel kellhom is-sintomi, però kien hemm oħrajn li aħna identifikajna meta bdejna nagħmlu l-contact tracing ta' dawk in-nies li kienu diġà qegħdin f'kwarantina. Huma qegħdin fi stat tajjeb ħafna, qegħdin jinstabu f'ċentru ta' iżolazzjoni u tajjeb ngħidu wkoll li dawn in-nies dejjem aħna qegħdin inkomplu nsegwuhom u anke qegħdin inkomplu nsegwu s-saħħa tal-kumplament ta' dawn l-immigranti li issa qegħdin propju kollha f'kwarantina. Sara, Times of Malta? Hi, mistoqsija forsi relatata mal-kollega ta' qabli. Wara li l-imxija faqqat f'ħalfar, x'miżuri speċifiċi qed jittieħdu biex l-imxija ma tiġix f'ċentri oħra minħabba li jkun hemm ħafna nies jgħixu f'post daqshekk żgħir. Ukoll il-ġimgħa li għaddiet inti qed li kien qed isir xi risk assessment fuq il-kaċċa fir-rebbija. X'kienu rakkomandazzjonijiet tiegħek speċifiċi lill-Gvern? Mela, fiċ-ċentri u f'kwalinkwa postijiet fejn inti kollok numru ta' nies li huma flimkien, aħna konna mill-bidunet għamilna rakkomandazzjonijiet tagħna biex jekk ikun hemm każijiet jiġu identifikati mill-ewwel. Barra minn hekk ukoll kien hemm il-mezzi ta' prevenzjoni li kien qegħdin jittieħdu speċjalment anke li jkun hemm it-testjar anke permezz tad-deni. Dawn jgħoddu għal diversi ċentri fejn ikun hemm ħafna nies li huma flimkien. Dan huwa punt importanti ħafna li inti taqbad in-nies mill-ewwel. Li semmejna aħna rakkomandazzjonijiet fejn tidħol il-kaċċa mhuwiex fir-rigward tas-saħħa li tiddeċiedi d-deċiżjoni, aħna li nfakru huwa li dawk il-miżuri għal kulħadd li aħna diġà għamilna, jiġifieri li n-nies li huma vulnerabbli jridu joqogħdu ġewwa u joħorġu biss għal bżonn jgħoddu għal kulħadd. Karl, Malta Independent. Hi. This morning there was a report that a tiger in the US was found positive. This is the first case that we have of human to animal transmission.
Does this mean that the virus can actually be transmitted from animals to humans? If so, what measures will be taken? Because a lot of people have animals are worried. And also, there is word of contact tracing applications that are being used in Singapore and some are being developed in the EU. Have you heard of them and are you planning on investing in them if you did? Thanks. Fuq is-sitwazzjoni ta' trasmissjoni bejn il-bniedem u l-annimal, l-ewwel qed niftakru li dan il-virus beda bi spillover fejn il-virus kien qiegħed f'annimal li għadu mhuwiex ġie konfermat li mkien, u mbagħad żviluppa l-mutations u mbagħad ġie tip ta' virus li jista' jibda jaffettwa l-bniedem. Ġi dak huwa fejn oriġina mill-bidu. Hemmhekk baqgħu jsiru diversi studji fejn rajna li mbagħad beda jiġi trasmess minn persuna għall-oħra. Din ir-riċerka li qiegħda ssir issa fejn sabu li kien hemm tigra li ħarġet pożittiva, hemmhekk għadhom qegħdin jaraw studju jekk huwiex bir-reverse ukoll, jiġifieri jekk l-annimali jistgħu x'jagħtuha lill-bnedmin. Bħala sa issa ma ħarġet l-ebda evidenza minn din, allura aħna l-miżuri huma dejjem li qatt m'għandhom jiġu abbandonati l-annimali, però importanti ħafna li jekk inti tkun qed tmiss l-annimali dejjem għandu jkun hemm il-ħasil tal-idejn għaliex dak huwa waħda mill-aqwa mezzi li inti tista' tirrikorri biex tnaqqas dan il-virus il-firxa. U anke jekk naraw li l-annimali l-pets tagħna li jkunu ma jifilħux dejjem importanti li aħna nirrikorru għal kura tagħhom permezz tal-veterinarju għaliex nafu li dawn ukoll jistgħu jimirdu b'ċertu kondizzjonijiet oħra allura rridu nieħdu ħsieb saħħithom ukoll. Monique minn Newsbook. Skużani ma m'intix qiegħda tinstema' Monique. Hello, it's okay. Iva. All right. Mela, il-mistoqsija tiegħi hija tirrelata wkoll ma' sitwazzjoni f'ħalfar. Il-persuni li qegħdin jiġu kwarantinati f'ħalfar biex miżuri qed jittieħdu minħabba li dawn għandhom communal toilets and showers u l-informazzjoni li qed toħroġ minn għandkom qiegħda tingħata b'mod li jgħidulhom bil-lingwa li tinftiem u qegħdin jingħataw xi miżura, xi tip ta' miżuri finanzjarji għax hawnhekk għandek nies li kienu jaħdmu qabel issa spiċċaw bla income. U rigward iċ-ċentri tad-detenzjoni ħad tkunu qegħdin tikkonsidraw minn qabel li tirlaxxaw in-nies li qed jinżammu miżmuma fiċ-ċentri tad-detenzjoni qabel ma jfaqqa xi każ hemmhekk u jiġu rilokati għax hemmhekk hemm ħafna nies diġà. Fuq ċentri ta' detenzjoni, aħna bħalma rajtu qegħdin nagħmlu l-kwarantina għal dawk in-nies peress li aħna rajna li kien hemm każijiet li kienu pożittivi, allura hemmhekk inti jkollok riskju ta' espożizzjoni għal kulħadd. Peress li dawn jiċċaqalqu minn kabina l-oħra u anke jkunu qegħdin flimkien, aħna kellna nagħmlu kwarantina għal kulħadd. Li qegħdin nagħmlu aħna wkoll hija li qegħdin insegwu s-saħħa ta' dawn il-persuni u fejn ikun hemm xi nies li huma għandhom xi ċertu sintomi anke fil-bidunet, aħna nkun qegħdin nagħmluhom it-test biex aħna nkun nistgħu niżolawhom naħorġuhom minn hemmhekk. Li huwa part importanti ħafna wkoll li aħna identifikajna min kienu dawk in-nies li huma vulnerabbli, ġifieri li għandhom kundizzjonijiet mediċi oħrajn li jekk huma jaqbadhom il-virus ħajpoġġihom iktar friskju. Allura dawn nies ħriġnihom minn dik is-sitwazzjoni ħalli żgur innaqsulhom ir-riskju ta' espożizzjoni. Fuq il-kwistjoni ta' jew l-mistoqsijiet li għandna dwar finanzjarjament dawk għandhom jiġu risposti min-naħa ta' l-entitajiet li huma responsabbli u mhux min-naħa tas-saħħa. Claudio Orizzont. Sellimlek, Prof. Gawċi, biex norbot mal-mistoqsijiet ta' qabli, wara li riżultaw diversi każi ta' residenti fiċ-ċentru miftuħ ta' ħalfar li kienu pożittivi għal COVID-19. Awtoritajiet tas-saħħa x'passi ħadu jew se jkunu qed jieħdu fir-rigward taċ-ċentri miftuħa l-oħra. Iva, pal-med diġà aħna qegħdin inkomplu segwu anke dawk il-miżuri li konna bdejna minn qabel ta' mezzi ta' prevenzjoni u anke ta' mezzi fejn inti taqbad persuni mill-ewwel. Barra minn hekk ukoll aħna konna qed naħdmu fuq kampanja ġifieri li bdiet diġi disseminata fejn huma persuni nkun nistgħu ngħaddulhom l-informazzjoni b'lingwi differenti. Għaliex hekk huma jkun jista' jwassal il-messaġġ tagħhom li l-iktar ħaġa importanti hija li jagħmlu l-mezzi ta' prevenzjoni ta' ħasil tal-idejn, distancing minn xulxin, imma anke li jekk ikollhom xi sintomi mill-ewwel jiġu identifikati. Kurt, Malta Today. Hi, Prof. Gawċi. Semmejt li kien hemm 3 każijiet Mount Carmel Hospital. Forsi dawn kienux jekk fimt sew kienu t-tlieta li huma fl-istess sala u jekk identifikajtux is-source
ta' daw 3 pazjenti, x'se tawassal għalihom. U il-każ tal-healthcare worker, semmejtilna li kien hemm healthcare worker, dak huwa wkoll Mount Carmel jew m'għandux jaqsam ma' dawk it-3 każijiet. Mela, li il-każijiet li kellna ta' Mount Carmel iva kienu qegħdin at 21 point fl-istess ward, però rridu niftakru li wkoll da 3 każijiet mhux dejjem kienu minn din l-istess ward innifisha. Kien hemm ukoll kienu wkoll f'postijiet bħal pereżempju waħda minnhom kienet qiegħda wkoll Mater Dei. Imma anke niftakru wkoll li dawn il-pazjenti kienu wkoll fil-komunità. Ġifieri aħna bħalissa qegħdin naraw meta kienu eżatti meta bdew is-sintomi ħalli naraw jekk kienx hemm xi korrelazzjoni. Irridu niftakru li ħafna drabi il-persuni jkollhom kuntatt ma' ħafna nies jkunu diġà marru diversi postijiet, allura jkun diffiċli inti tidentifika eżatti fejn kien il-persuna. Il-healthcare worker jaħdem kemm Mount Carmel kif ukoll Mater Dei. Ġifieri hemmhekk m'għandniex korrelazzjoni li l-persuna kien invista direttament lill-persuni. Grazzi. Marija minn Net News. Il-One of Senate tajjeb. Inti semmejt li hemm pazjent ta' Għawdex qed tinżamm f'Għawdex, qed tinżamm iżolati u qed tinżamm f'ward. U tin mistoqsija, daħluna rapport li kien hemm waqt li kienet tiġi meħud lejn l-isptar Boffa pazjent minnhom prova jaħrab jew ħarab. Tikkonfermalna dan please? Għandna l-ewwel mistoqsija? Mistoqsija fuq l-isptar ta' Għawdex. Iva, l-isptar ta' Għawdex mill-pazjenta li għandna qiegħda tinżamm f'iżolazzjoni li hija xi ħaġa li hija importanti, kif mill-ewwel jiġi identifikat persuna li huwa pożittiv, dan mill-ewwel jinżamm f'iżolazzjoni u mbagħad jekk ikun qiegħed f'ward fejn kien hemm iktar nies oħrajn diġà, hemmhekk aħna nagħmlu isolation ta' dawk il-persuni wkoll u nagħmluhom it-test ħalli aħna nivverifikaw jekk kienx hemm espożizzjoni jew le. Għandna persuna li iva qegħdin permezz tal-pulizija għadu qiegħed jiġi mfittex ħalli naraw li propju dal-persuna wkoll jinżamm mbagħad f'iżolazzjoni. Julian Love in Malta. Hi, good afternoon, Professor Gauci. So I have 2 questions. The first is also related to the Halfar Open Center. So as you said, some measures have been taken, but at least it seems like some measures are taken more in the interest of the Maltese general public than the actual residents themselves. They're still sharing bathrooms, bedrooms, and even this morning, Love in Malta was sent video showing residents in large queues, in large groups, with 8 residents already confirmed. What is being done to ensure absolute quarantine in a place that houses 1,000 people? And my second question relates to news of yesterday. So you had said that a 12-year-old girl was one of the recoveries. Was that the first 12-year-old Italian girl who was the first COVID case in Malta? Mela, tajjeb ngħidu fuq in-naħa tal-immigranti hemmhekk qed isiru kull mezzi meħtieġa biex aħna naraw li huma ma jittieħdux minn persuna għall-oħra. U li qegħdin nagħmlu wkoll aħna qegħdin nagħmlu symptom tracing tagħhom, jiġifieri dawk in-nies permezz ta' informazzjoni li qegħdin ngħaddulhom li jkollhom bidu ta' sintomi li huwa l-iktar ħin li inti jista' jkollok trasmissjoni minn persuna għall-oħra, hemmhekk dawn mill-ewwel qegħdin nagħmlu lhom l-swabbing ħalli jekk ikun hemm xi każ aħna nidentifikawh mill-ewwel. Fuq 12-year-old Iva hija l-ewwel persuna li kellna li kienet notifikata propju 4 ġimgħat ilu. U tajjeb nfakkarkom li tgħid damet 4 ġimgħat biex dil-persuna completely ġiet recovered u ħarġu riżultati negattivi. Nafu minn evidenza li tfal ikunu l-iktar nies li idumu li jibqgħu għaddejjin b'dan il-virus. U għalhekk huwa importanti li aħna naraw li dawn il-persuni nagħmluhom it-test joħroġ negattiv qabel ma aħna propju mbagħad joħorġu fil-komunità. Okay. Mela, dawk kienu l-mistoqsijiet, nixtieq nirringrazzja lill-ġurnalisti, nixtieq nirringrazzja lill-pubbliku li dejjem bil-kooperazzjoni ma' kulħadd, dejjem qegħdin hemmhekk tisimgħu dawn l-aġġornamenti li qed ikollna ta' kuljum, dawn qegħdin nagħmluhom bit-trasparenza biex aħna ninfurmawkom dejjem dwar il-każijiet li qed ikollna. U ċertu dettalji qegħdin jingħataw pereżempju is-sintomi li qed ikollna huma importanti ħafna għaliex mhux biex inkunu nafu kull każ kif qed jippreżenta, imma biex intom tifhmu x'inhuma s-sintomi. Bħalma taraw qed ikollna ħafna każijiet li jkollhom ċertu sintomi kemm respiratorji imma anke ħafna drabi gastrointestinali. Propju il-bieraħ kellna persuna minn dawn li ġew pożittivi li indunatu ġiet forward biex tagħmel it-test għaliex semet propju b'dawn is-sintomi ta' ħaddieħor. Allura qed nieħu pjaċir li dawn qegħdin ikunu ta' informazzjoni għalikom u li propju permezz tagħhom aħna qegħdin naqbdu iktar każijiet.
Minna ħatijaj nixtieq nirringrazzjakom tas-support u dejjem nagħmel rakkomandazzjoni stay safe, ħudu ħsieb ta' saħħitkom. Grazzi.